kif kont qed nagħmel SST f'dawn l-aħħar ftit katekeżijiet bħala mezz anke ta' tiġrid fil-Knisja. Kont qed nitkellem dwar il-Knisja, l-komunità nisranija, l-esperjenza nisranija bħala esperjenza anke ta' fejqan mill-weġġat tagħna, fejqat mill-passat tagħna. U rajna bil-mod il-mixja semmejt l-Ewkaristija fiċ-ċentru bħala ċelebrazzjoni tal-Qudiesa kif l-attitudnijiet u pass mar-rid tal-Qudiesa aħna nistgħu nispiraw ruħna kif nitolbu anke għal fejqan tal-weġġat tagħna. U rajna fil-bidu illi aħna nħejju ruħna għall-Ewkaristija fis-sens ta' ringrazzjament għax il-Qudiesa hija ringrazzjament allura għedna li l-weġġat tagħna meta nibdew nitolbu biex infiqu minnhom għax Ġesu jrid ifejjaqna ma rridx li kien mwaħħal mal-passat tiegħek. Tibda billi tfaħħar l-Alla biex bekk inti l-weġġa tiegħek ma tarax id-dinja tiegħek, imma tinduna li hemm wisq ikbar fil-ħajja mill-weġġat li għandek meta tfaħħar l-Alla għal tant ġid li għamel miegħek. Ma tedna li l-Qudies warajja hemm l-imħabba tal-Alla lejna bl-ebda kondizzjoni u biex jiena nfiq biex inti tfiq tittaċċetta li Alla lilek uħobbok mingħajr ebda kondizzjoni għax hija l-imħabba tal-Alla biss li tista' tfejqek. Imbagħad rajna li mhux biss li tkollna din l-immaġni tajba tal-Alla, manka l-immaġni tajba ta' nfusna li inti jistħoqlok li tkun maħbub. Anke l-esperjenza tal-ħajja ġielek temmen bil-maqlub. Imbagħad rajna wkoll li din il-fejqan sieħ li jagħtina Alla bħal mulant tal-Ewkaristija nirċevuh fit-tieni miġġiet ta' Ġesu fl-aħħar mill-aħħar. Meta Ġesu jiġi hemmhekk aħna ħankunu sħaħ kompletament l-Ewkaristija tippreparana għat-tieni miġġija. Rajna wkoll il-bżonn li nistaqsu lil nfusna il-mistoqsija li għamel Ġesu l-wieħed marid. Int trid tfiq? Trid tfiq int? Għaliex xi drabi aħna drajna fil-weġġat tagħna u allura xi drabi aħna nistgħu ma rridux infiequ għax nibżgħu għal diversi affarijiet. Ma Ġesu jrid jeħlisna. U rajna l-bżonn li anke npoġġi dan kollu taħt il-ħarsien ta' Marija l-Anġlu l-Qaddisin biex jeħelsuna mix-xitan jipprova jidħol mill-weġġat tagħna. Imbagħad rajna kif fl-att penitenzjali fil-Qudies huwa mument li jpoġġina fil-verità tad-djufija tagħna tad-dnub tagħna. Allura rajna l-bżonn li aħna nkunu fil-verità ma' nfusna dwar il-weġġat u l-emozzjonijiet li aħna jkollna meta nkunu weġġajn, speċjali l-emozzjonijiet tar-rabja, tal-biża', tal-ħtija, tal-ansjetà. Illi nkunu konxi tagħhom, insemmuhom bisimhom, jekk hemm bżonn nikdbuhom, inkellmu lil Ġesu dwarhom u naraw kif Ġesu anke xi drabi għadda minn dawn l-emozzjonijiet. U nifhmu li l-emozzjonijiet li jiġu mal-weġġat fihom infushom mhumiex dnub. Imbagħad rajna l-bżonn illi bħalma nagħmlu meta fil-Qudies nisimgħu l-kelma tal-Alla, naraw Ġesu x'għandu xi jgħid dwar il-weġġat tagħna. Xi drabi aħna għandna ħafna xi ngħidu dwar il-weġġat tagħna, insibu nies li jgħidulna ħafna affarijiet imma l-mulej x'għandu xi jgħid dwar il-weġġat tiegħek. Imma trajna l-bżonn illi il-kuntest ta' l-offertorju illi wieħed iċċedi bħalma fl-offerti aħna noffru l-offerti tal-ħobs u l-inbit rajna l-bżonn li aħna rridu noffru l-weġġat tagħna lill-mulej. Ma nibqax inżomm il-weġġa għandi. Imma nwirfux lejn Ġesu ngħidu mulej hu int dan l-uġieħ li għandi, hu int dawn l-emozzjonijiet negattivi li hemm fija. Imbagħad wara rajna illi kif fil-konsagrazzjoni il-ħobs u l-inbit jitbidlu fil-ġisem u d-demm, irridu nitolbu biex il-mulej jibdel il-weġġat tagħna. U rajna li il-proċess biex il-weġġa li għandna titbiddel f'imħabba għax dak l-għan tal-ħajja nisranija, il-weġġa li għandna titbiddel fil-imħabba, l-ewwel parti tal-proċess hija il-maħfra. U rajna xiġifieri taħfer, mod partikolari rajna illi il-maħfra hija mingħajr ebda nibdew billi nagħmlu daqsxejn bargaining mal-mulej, naħfer jekk jitolbuni maħfra, naħfer jekk iweduni li ma jerġgħux, naħfer jekk ma narhomx iktar f'ħajti. Sakemm bil-mod il-mod inneħħu dawk il-kundizzjonijiet. U nieħdu d-deċiżjoni għax il-maħfra hija deċiżjoni u mhux emozzjoni. Dan kienu dak li wasanna f'daw l-aħħar katekeżijiet li tajna dwar il-fejqan interjuri bħala mezz anke ta' tiġdid fil-komunità nisranija. Se nkomplu f'dan il-mument partikolari li qed inqabluh mal-konsagrazzjoni issa kif
il-ħobbs u l-inbit jitbidlu f'Ġesu, il-weġa titbiddel f'imħabba. Għaliex aħna hemmhekk iridu naslu. Dak li jidher impossibbli għalina u possibbli għal Alla. Biex il-ħobbs u l-inbit jitbidlu eżistijaj fil-ġisem u d-dem ta' Kristu, hemm bżonn żewġ affarijiet. Hemm bżonn il-preżenza tal-Ispiritu Santu u l-qawwa tal-kelma tas-saċerdot. Is-saċerdot jekk tkunu taf fil-quddiesa joħroġ idejh u jpoġġihom fuq il-ħobbs u l-inbit u jitlob l-Missier biex jibgħat l-Ispiritu Qaddis tiegħu biex jibdel il-ħobbs u l-inbit fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Imbagħad wara din l-invokazzjoni tal-Ispiritu Santu, is-saċerdot jgħid il-kliem ta' Ġesu, magħruf bħala kliem tal-konsagrazzjoni. U blotja tal-Ispiritu. Skużawni. Blotja tal-Ispiritu. Skużawni ġdid. Blotja tal-Ispiritu. U il-kelma, il-ħobbs u l-inbit jitbidlu fil-ġisem u dem tal-mulej. U anka bħala parti mill-proċess ta' fejqan tagħna hemm bżonn ukoll l-lotja tal-Ispiritu Santu u l-qawwa tal-kelma tagħna. Għandna bżonn eżistijaj nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu. L-ewwel ħaġa għaliex l-Ispiritu Santu u l-qawwa ta' Alla. U aħna għandna bżonn din il-qawwa. Xi kuntant meta narawha illi isna aħna maħniex kapaċi, iktar u iktar jekk jaqabluna ma' Ġesu, ngħidu jaħfer kif ħafer Ġesu. Ir-reazzjoni tagħna tkun ma dak Alla, dak mhux bil-fors. Jiena bniedem, noqgħdu attenti, Ġesu kien bniedem bħalu bħalek, tidiful. U l-umanità tiegħu Ġesu kellu jgħixha fil-qawwa tal-Ispiritu Santu bħalu bħalek. Għalhekk Ġesu jirċievi l-Ispiritu Santu fil-Magħmudija fil-Ġlej Ġwanni biex l-umanità tiegħu jgħixha kompletament fil-qawwa tal-Ispiritu. Ġesu jaħfer fuq is-salib bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, l-umanità tiegħu kellha bżonn il-qawwa tal-Ispiritu Santu biex jgħid jaħfer. Fil-Ġetsemani Ġesu talab kellu bżonn il-qawwa tal-Ispiritu li tiġi fit-talb biex ikun jista' jċedi r-rieda umana tiegħu għar-rieda divina. U allura aħna eżistijaj irridu nitgħallmu nitolbu l-Ispiritu Santu maħniex waħedna. Għandna dal-paraklitu magħna, għandna dal-konsolatur magħna, dal-difensur magħna. Irridu nitolbuh u nitgħallmu li jkollna mhux devozzjoni tas-santi lejn l-Ispiritu Santu x'nifhem biha ġifieri ngħidu talba miktuba fuq santa mhux ħażin daqshekk ta'. Imma taqafhem, irid ikollna din relazzjoni ħajja mal-Ispiritu Alla li jgħix u li jammar fina, li għandna din il-qawwa tiegħu taħdem fina. In-Nisrani għandu qawwa li d-dinja m'għandix. In-Nisrani għandu qawwa li d-dinja m'għandix, il-qawwa tal-Ispiritu. U aħna rridu nitgħallmu kif nistrieħu fuq il-qawwa tal-Ispiritu Santu billi nċedu lil nfusna għal din preżenza tal-Ispiritu Qaddis ġewwa fina. U allura importanti mela li nitolbu l-Ispiritu Santu jinżel fuq il-weġġ tagħna. Jinżel fuq il-weġġ tagħna. Għax l-Ispiritu mhux biss huwa qawwa, l-Ispiritu għandu l-qawwa li joħloq u l-qawwa li jibdel. Fil-bidu tal-ħolqien naraw illi Alla l-Ispiritu tal-Alla kien jittajjar. U Alla jgħid il-kelma mal-kelma u l-Ispiritu jsir il-ħolqien. U aħna li nħolqu mill-ġdid mill-weġġ tagħna bħala persuni ġodda, inti tista' tinħoloq bħala persuna ġdida, persuna mfejqa fiż-żwieġ tiegħek, fir-relazzjonijiet ma' sħabek, fuq ix-xogħol, fil-familja, fil-knisja, fil-komunità, bil-qawwa tal-Ispiritu tal-Kelma Alla. Mela itlob lill-Ispiritu Santu. Forsi hawnhekk ikun mument tajjeb ukoll li nitgħallmu l-bżonn li nitolbu anke ma' xulxin, mhux biss għal xulxin, deka importanti wkoll. Però nitolbu ma' xulxin. Ġesu għalinna li aħna l-insara għandna npoġġu jdejna fuq dal-morda u għedna li dawn nifiqu. Wieħed mis-sinjali li Ġesu jagħti fil-Vanġel ta' San Mark fl-evanġelizzazzjoni. Mela aħna nitgħallmu meta aħna mweġġajn jekk insibu persuna ta' fiduċja għidlu fader jew ħabib, itlob fuqi, itlob li l-Ispiritu Santu jinżel fuqi ħalli jfejjaqni mill-weġġ tiegħi.
Importanti għax aħna għandna dawn il-mezzi kollha eżistiji fil-Knisja, dawn l-għajnuniet kollha ta' grazza ta' Alla. U xi drabi ma nużawhomx jew għax ma nafux, jew għax ħadd mallimna, jew għax ma nsibux il-min. Ma nix inċaħdu l-nafusna minn dil-ħanina, minn dil-tjubija, minn dil-benna ta' Alla li għandu għalina. Mela nitolbu aħna l-Ispirtu Santu imma ngħidu lil ħaddieħor ukoll biex jitlob magħna għall-lotja tal-Ispirtu Qaddis fil-mixja tagħna. Imbagħad hemm il-qawwa tal-kelma. Il-kelma li bil-kelma Ġesu tant fejjaq nies. Bil-kelma tiegħu tant fejjaq nies Ġesu. Mur il-fidi tiegħek salvatek, mur kun infejjaq. Kun infejjaq, irrid kun infejjaq. Huwa kollu kliem li bih Ġesu jfejjaq. U allura għandna bżonn neżisti, meta aħna nkunu mweġġajn, għandna bżonn nisimgħu il-kelma talla li tfejjaqna. Li tfejjaqna kif isseħ il-konsegrazzjoni. Nixtieq nipproponilkom kelma partikolari anke li fil xejn ftit fiha, li żewġ tifrus kollox minn Salluqa kapitlu 6, vrus 27 sa 28. Jgħid hekk. Ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid il-min jobodkom, birku l-min jisħetkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Meta nisimgħu din il-kelma, forsi l-ewwel reazzjoni tagħna tkun u xejn ma tarax ma din iblaħ. Mela Ġesu ma jafx tgħidilna, impossibbli għalija ma ġewiż biex niġra kliem. Imma meta neħdu l-kelma talla bħala kelma li aħna rridu ngħixuha mill-ewwel, nkunu żbaljati. Għax lejxin tal-kelma jiġi wara li inti esperjenza l-qawwa tal-kelma ġewwa fik. Ġifier kelma bħal din aktar milli jiena nipprova ngħix għall-ewwel, l-ewwel ma rrid nagħmel li jiena din nitlob biha, ġifieri naqbad dawn nirrepetiha fl-uġieħ tiegħi, nirrepetiha x'il-qawwa tal-kelma fiha nfisha tfejjaqni. Il-kelma tal-hija bħal żerrija li tikber lejl u nar, jgħidilna Ġesu fil-paraboli. Mela jiena nżomm din il-kelma f'qalbi tikber u hi tagħti il-frott, mhux jien nagħti il-frott. Il-kelma tagħti il-frott. Allura dan huwa mod sabiħ ħafna kif inti titlob meta inti mweġġa' li taqbad il-kelma talla dan il-vers partikolari. Luqa, kapitlu 6, vrus 27-28, u tirrepetih, mhux biex tgħixu l-ewwel, imma biex dil-kelma tagħti il-frott fik. Issa kint il-ħamrija u dil-kelma qed tinżera. Ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid il-min jobodkom, birku l-min jisħatkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid il-min jobodkom, birku l-min jisħatkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Ġesu tagħna tgħidilna. ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu l-ġid il-min jobodkom, birku l-min jisħatkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Irrepetija ta' spiss din it-talba. Tista' titlob anke fuq il-kuruna ta' Rużarju, repetija l 50 darba jekk hemm bżonn fil-weġġat tiegħek. Però mbagħad nippruvaw anke li mhux biss tkun ħalluha kelma illi nisimgħuha biex tagħti il-frott, imma kelma li anke nobduha. Għaliex aħna msejħin għall-ubidjenza tal-fidi jgħidilna San Pawl, anke quddiem il-weġġat ta' ħajjitna. Aħna l-insar irdu nagħmlu għażla li nemmnu l-kelma talla u mhux jgħidilna moħħna u xejn tħaddieħor meta aħna mweġġajn. Irdu nażlu l-kelma x'qal Ġesu għax fihem mis-salvazzjoni, fihem il-fejqan, fihem il-ħelsien, mhux fil-gideb tax-xitan, fil-gideb tad-dinja u fil-gideb ta' moħħok u fir-rabja tiegħek. F'Ġesu tfiq, fl-oħrajn tibqa' fil-jasar. Meta jgħidilna Ġesu biex aħna nħobbu il-dewwa tagħna, itlob il-Ġesu jagħtik l-imħabba tiegħu għall-dewwa, għal dawk li weġġawk. Jekk inti tkun imweġġa u fik ma ssibx l-imħabba lihom, tinkwitax. Mur quddiem Ġesu msalla fl-Ewkaristija fil-qalb tiegħek, għidlu mulej, il-dak li weġġani jien ma nġerħux, jien ma nġerraħiex il-dik, imma int mittalija wkoll. Int mittalih ukoll. Għatini l-mħabba tiegħek għalih, għax jien m'għandi l-ebda mħabba għalih. Irdu nitolbu b'dan mod. Nitolbu l-mħabba ta' Ġesu b'dan il-mod quddiem persuni li lilna fil-ħajja tagħna ikunu weġġawna. Mulej tini l-mħabba tiegħek għalih, mhux l-mħabba tiegħi. Tini l-mħabba tiegħek. Imbagħad it-tieni ħaġa Ġesu jgħidilna
ويدنا حبوا العدو تاعكم عاملوا الجيد من يبغضكم. ورا انت اللي تخلي المولية تكلم محبة تياو على البرسونة داون نهدوهم واحدة ورا الأخرى ما نقبزوهمش. ورا تكون تستا تعمل الجيد. احنا نريدو نفهموا اللي نريدو نكونوا نسارة بحال جسو للحزين نربحوه بالطيب كيف يد باولو. اربحوا الحزين بالطيب. شي درابي برسونا ما تفقش بموت صحيح għaliex ما تعمل لبدا azzjoni ta' ġid għal persuna li tkun weġġata. Nimblukkaw lil nafusna. Imma l-imħabba titissir azzjoni, ma tibqax biss imħabba f'qalbek. Titissir azzjoni, l-imħabba nisranija hi azzjoni. U rridu nieħdu l-azzjoni eżistijaj fil-mixja ta' fejqan tagħna. Għamel għatta ġid, m'hemmx għalfejn tagħmel parti u tistedin il-persuna apposta, le, imma ta' karita żgħira li tibda bil-mod il-mod, bonġu, saħħa, kelma, bil-mod konti ċirkustanzi, altru d-dar, altru x-xogħol, altru l-ġirien, altru l-bib, altru l-familja, altru komunità fi knisja, imma tibda tagħmel għatta ġid. U itlob il-mulej jipprovdila kull opportunità biex tagħmel l-attaġid. Tipprovax toħda f'idejk. Alla irid jaħdem ġewwa fina eżistijaj. Imbagħad Ġesu jgħid birku lil min jisħetkom u kemm hija importanti. L-imbirku lil min mela l-ewwel nitolbu l-mulejjatina l-imħabba tiegħu. Imbagħad nagħmlu attaġid, imbagħad imbirku l min jisħetna. Jiena nara di importanti ħafna. Xillum nintaqa' ma' nies pereżempju illi għax huma mweġġajn imorru għand is-saħħara l-fortune teller u jagħmlu mamule. Propri jmorru jistħu. U Ġesu qalilna birku l-min jistħitkom, mhux tagħmel saħħta għend fuq ħadd ieħor. X'qed jgħidilna Ġesu? Il-ħażen iridu nkissruh bil-barka. Mhux min għamilli l-ħażin inroddulu b'ħażen. Għax nibqgħu f'ċirku ta' ħażen fil-weġġat tagħna, fil-familji tagħna, fil-knisja, fid-dinja. Irdu nkissru bil-barka. U mod kif aħna nkissru bil-barka hija billi nitkellmu tajjeb dwar il-persuna. Li nitkellmu b'mod pożittiv. Mhux biex inkunu flajru, imma x'nemmnu l-persuna l-oħra Ġesu mitalija. Li Ġesu meta jara jgħid id-dinja binti dan u ibni. U allura għandhom nitkellmu kif jitkellem Ġesu fuq in-nies. Flok ngħidu kontrihom min kelmna ħsara imma nidun nitkellmu it-tajjeb tagħhom. Ir-raba aspett li Ġesu jagħtina f'din il-kelma eżistijaj hija li aħna nitolbu għal min iżeblaħkom. Mela li qalilna ħobbu l-dewwa tagħkom, għamlu ġid min jobodkom, birku min jisħedkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Kemm hija estremament importanti illi nitolbu għal min għadu tagħna, għal min weġġana. Diffiċli ħafna tintaqa' ma' nies u fejna fin li fader ummi weġġatni, missieri weġġani, hija weġġani, wliedi weġġawni, tali weġġani, dak il-fader weġġani. Illum ma titla' ma tarax. U kemm diffiċli biex tgħin in-nies jitolbu għal min weġġaħhom. Però meta jagħmluha tiskanta imbagħad kemm ikunu differenti. Għaliex aħna għandna bżonn nitlu iktar fil-konvinzjoni li aħna niddependu minn Alla. Aħna sirna naħsbu li aħna lilin. Aħna għandna bżonn il-qawwa tal-Alla f'kollox. Anka biex nitlob għall-għadu tiegħi. Nitlob l-Ispiritu Santu jtini l-qawwa, jtini t-talb. Jiena nissuġġerixxi bħala talb għal persuni li jkunu weġġajna u jkunu weġġawna fil-ħajja tagħna. Hija pereżempju li nofru r-rużarju tal-batija. Għalihom. Għax fir-rużarju tal-batija nimmeditaw kif Ġesu ġie mweġġa, imma Ġesu kif jaħfer kontinwament. U allura rridu nsibu hekk din il-qawwa fir-rużarju mqaddes ma' Omna Marija għax anke l-Madonna ġiet imweġġa fil-Passjoni u baqgħet siekta, imma ma' Ġesu ħafritilna fuq il-Kalvarju. Irridu aħna fir-rużarju toffriħ pass pass mal-weġġat li jkunu sarulek
u tħalli r-rużarju jkun mument ta' fejqan billi toffrih għal persuna l-oħra. Kontinwament. Ħaġa oħra hija l-qudiesa. Il-qudiesa li fiha jiġġedded dak li għamel Ġesu għalina fuq is-salib. Allura tiġġedded anke l-maħfra li mulejtana fuq is-salib u toffri l-qudiesa minn qed toffri l-maħfra ta' Ġesu għal dik il-persuna li lilek weġġatek. Forsi wieħed mill-ikbar atti ta' karità li nistgħu nagħmlu għal xulxin huwa li nitolbu għal xulxin. Bis-serjetà, mhux bil-kliem. U jekk titlob għall-għadu tiegħek tirbu. Għaliex? Għaliex qalbek ma jibqax għadu. Anke jekk hu minn għalih hu għadu tiegħek. Imma kif l-għadu tiegħek tirbħu f'qalbek mhux barra minnek, mhux bid-diskors, mhux qudiem l-oħrajn, f'qalbek. Meta l-għadu tirbħu f'qalbek bit-talb, ma jkollokx aktar għadu, anke jekk hu jaħseb li hu għadu. Inti tkun infejjaq. Meta inti dawn ma tagħmilhomx dawn l-affarijiet, meta ma tismax dil-kelma ma tgħixix, inti fil-jasar. Xtieħu billi ma taħfirx. Mhux titkisser int, tinkett int, ħadd toħrob laqas jibqa' jagħtikas wara li weġġek bqa' jgħix ħajtu. U inti tibqa' mkisser. Xtieħu billi ma taħfirx. Xejn. U Ġesu ma jridikx tkun hekk għax iridek kuntenta fil-ħajja, iridek kuntent. Imma l-kuntentezza tiegħek ma tiġix billi dbiet li minn weġġek minnek ta'. Għaliex kuntant inbedu n-nies li weġġawna barra minn ħajjitna, però fil-verità huma qrib tagħna ħafna iktar għax il-problemi fil-qalb. Ġesu jgħidin naħtlu fil-kamra ta' ġewwa hemmhekk jiġri kollox. Ġesu qalna s-sarġna Natalla qiegħda fikom hemmhekk jiġri kollox. Ġewwa fina sistijaj. Allura xi drabi mhux li nbedu minn weġġana minna. Bot mill-laj, bot mill-qalb. Imma bli neħtlu ġewwa fina, għax xi drabi meta tbiet in-nies minnek huma aktar qrib tiegħek fil-fatti. Taħseb iktar dwarhom, tħosshom aktar fik. Tiftakar iktar fli jagħmlulek. Allura Ġesu li jafna u li jħobbna ta' vera irid naħtlu fil-qalb tagħna biex hemmhekk infiequ. Mhux inbedu n-nies minna ma nitolbu għalihom bit-talb. Irridu nerbħu. Forsi wħud minnkom tajtu qalbkom titolbu. Itolbu. Għax Ġesu għalinna. U la Ġesu għalek anke jekk ma narawx ir-riżultat mill-ewwel. Aħna rridu nsiru insara fidili lejn Alla, mhux insara ta' suċċessi, ta' riżultati, imma insara ta' fideltà. Għax Ġesu għala jiena nħobbu nemmnu hekk. Anke jekk hija kelma li jibsa, għax qudiem l-weġġat tiegħi il-kelma Alla nsibha jibsa li tgħidli biex nitlob naħfer imbierek nagħmel il-ġid il-min weġġani. Jalla sistijaj, sa katekezi oħra, kulħadd li qegħdin issegwu tieħtlu ftit fil-qalb tagħkom. U speċjali kif tallimna llum nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu Santu biex taħdem fina fil-weġġat tagħna u biex anke ngħixu u nħallu dil-kelma ta' tilfrod ġewwa fina. Itolbu, ħobbu li dewwa tagħkom. Qed jgħidilna Ġesu. Għamlu l-ġid il min jobotkom, birku l min jisħebkom. Itolbu għal min iżebla.